Fil-jum tas-Sibt il-komunità Torka f'Malta iltaqet mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja fejn spjegawlu aħjar is-sitwazzjoni rigward il-protesti li bħalissa għaddejjin fit-Turkija. Waqt din il-laqgħa Joseph Muscat qal li Malta qed tingħaqad ma' pajjiżi oħra Ewropej fl-appell imqanqal għal paċi, sigurtà u demokrazija fit-Turkija. Joseph Muscat saħaq li l-poplu Tork għandu jitħalla fil-libertà li jesprimi x-xewqat u l-opinjonijiet tiegħu u wera ħeġġa li jisma' dak kollu illi kellu xi jgħid il-moviment. L-inkwiet fit-Turkija beda wara azzjoni tħoroġ mill-Pulizija tal-pajjiż kontra d-dimostranti li protestaw bl-aħrax kontra pjanijiet tal-Gvern Tork. Dawn il-protesti bdew minn grupp żgħir ta' nies f'Istanbul kontra t-tneħħija ta' park pubbliku biex minflokhom jinbena ċentru kummerċjali u numru ta' appartamenti lussużi. Madankollu l-protesti nfirxu mal-fuq minn 60 belt madwar il-pajjiż. Il-komunità Torka f'Malta ringrazzjat lill Prim Ministru Joseph Muscat, lill Korp tal-Pulizija ta' Malta u lill poplu Malti wawċi li wkoll qed jagħtu s-sapport tagħhom lill poplu Tork f'din il-ġlieda drittijiet tiegħu.